Dan il-gadget jużaħ kuljum kważi kulħadd, min jużaħ għax-xogħol, min jużaħ biex jilgħab, min biex jibgħat xi email, jew jikteb xi ktieb, jew anki min biex jikteb xi ċajta fuq Facebook. Però l-Maltin jafu x'l-imbuttuni jridu jafsu biex jagħmlu karattri tal-Malti, eżempju żebittikka, ċebittikka u wajn, ħana naw ftit ħansaqsuhom. L-ewwel net, meta tiktbu tnejn li intkom fuq computer tużaw l-iktar il-Malti biex tikbu jew l-Ingliż? L-Ingliż. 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 Bil-Malti. Nej, ma iktar l-Ingliż naħseb. Bl-Ingliż. L-Ingliż. U għad kelkom bżonn tużaw il-Malti biex tibgħatu xi ħaġa? Ejwa marari. All right, u inti? Ija. Ftit. Rari. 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 Biex tikteb il-Malti tuża keyboard padali għandek line u hekk jew tuża karattri Ingliżi? Karattri Ingliżi xorta. Normali, bli jiġi nikteb jena. Għamilom tal-Ingliż. Tal-Ingliż. Dik l-għażla li għandek. Mux maqtuwa bla tikka bxejn, no? Eżatt. Le, li nuża karattri Ingliżi. Le, biddel il-font. Inti ġbrit biddel il-font. Tajb, inti l-ewwel persuna li ntqajna li qed tuża il-karattri Malti. Prosit. Le, nibqa' d-dejja. Mbagħad ovvjament tirranġa fejn tista', tirranġa fejn tista'. Kif indunajtu l-Maltin ma tantx jużaw il-fonts bil-Malti biex jikbu bil-Malti, jibqgħu għaddejjin bl-Ingliż. U biex ngħidilkom sigriet żgħir, ilu mhux ħażin li il-Malti ġie introdut ġo l-operating system tal-Windows. Infatti ilu hemm minn Windows XP. Ġifieri miż-żmien ta' Windows XP int ma kellekx bżonn tinstalla la fonts la xejn għax il-Malti dejjem hemmhekk kien. Idħlu fuq gadgetsmalta.com u segwu video tutorial ta' kif tbiddlu l-keyboard mill-Ingliż għal Malti. Mela, John, pala graphic designer, int naħseb ġieli kollok bżonn tagħmel xi riklami bil-Malti, ovvjament trid tikteb Malti kif suppost. Inti kif tagħmilha peress li ħafna mill-operating systems tagħna huma bl-Ingliż? Mela, basikament illum il-fonts huma parti diġà mis-sistema kemm għall-Mac u kemm għall-PC. Jiġifieri m'hemm bżonn tinstalla xi fonts biex inti tikteb bil-Malti? Le, illum tista' tidħol fil-website tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsim Malti u hemmhekk il-user jista' jsib l-informazzjoni kollha fejn jista' juża x-shortcuts ukoll fil-keyboard tiegħu biex jikteb bil-tipa Maltija. Mela, hemmhekk rajna soluzzjoni għan-nies li jużaw Mac u anki PC li hemm il-fonts diġà installati. Issa, soluzzjoni għal daw id-devices li aħna nużaw kuljum. Tablets kif ukoll smartphones. Forsi tibgħat SMS bil-Malti tuża l-Ingliż, imma jekk inti ġurnalista u għandek xi aħbar li għandek bżonn ittella mill-ewwel, ovvjament trid tikteb bil-Malti kif suppost. Ħa naraw is-soluzzjoni li hemm għal dawn id-devices. Manna għanna lil Ġulja li hija ġurnalista Maltija li ovvjament għandha bżonn il-fonts bil-Malti. Mela Ġulja ħansaqsik qabel ma ħarġu daw il-fonts bil-Malti, kif kont taħdem inti? Kont naħdem fuq laptop għax hemmhekk kien l-fonts Maltin u kienet tkun naqa' diffiċli għax laptop tqil u tpoġġi bil-qiegħda bil-fors biex tużah. U anki l-batterija ma tiks daqs daw it-tablets tal-lum. U ġifieri qabel kont tikteb l-artiklu fuq il-laptop u taploadjah dak il-ħin jew kont tuża anki sistemi differenti biex menu tista' tuża l-fonts? Meta kont nuża laptop nista' ntella l-artiklu dak il-ħin għax il-laptop għandu l-fonts allura I'm safe. Imma meta tuża iPad tista' m'għandekx il-fonts, allura tieħu noti u mbagħad ittella l-artiklu meta tmur lura x-xogħol minn fuq PC. Ġifieri ovvjament kellek ftit delay fil-ħin li ġara l-avveniment u ovvjament inti qed toħroġ l-artiklu. U meta ħarġu daw hawnhekk għandna żewġ tablets differenti. Għandna tablet tal-Apple li juża l-iOS u għandna tablet tal-Samsung li juża l-Android. Ġifieri kif jaħdmu l-fonts tinstallah jew tażlu mill-operating system? Le ma jkunx hemmhekk titmur fil-store u tniżżel Maltese keyboard. Ġifieri tnejn li huma jismu Maltese keyboard u mbagħad darba tniżżel l-app u tinstallah tista' issib il-fonts. Ġifieri mbagħad jiġifieri peress li aħna għandna karattri speċjali għandna line, għandna ċerbit tikka, dawk issibhom hemmhekk jew trid tuża sistema trid iżomm subajk. Le jkunu parti mill-keyboard ukoll. Fl-Android tagħmel long press u mbagħad. U jitla' l-options. Domanda minn hekk, kurjożità minn għandi. Is-smartphones peress li waslu ħanajdu hekk illum huma b'saħħithom ħafna. Huma kapaċi biżejjed li inti bħala ġurnalista taħdem minn fuq u ittella artiklu minn fuq direttament? Naħseb ikun tajjeb li jkun hawn xi ħadd fuq PC allura inti tkun tista' tibatlu r-ritratt jew anke tibatlu l-artiklu u tnaħdmu hekk ukoll. Biex u jista' jirranġa ftit. Għax m'għandekx smartphone daqsxejn jiżgħar allura daqsxejn aktar. M'għandekx l-options kollha li ssib fuq tablet.
Mela mek rajtu kif intkom tistgħu wkoll tiktbu bil-Malti fuq is-smartphones kif ukoll it-tablets tagħkom. Issa xogħolkom huwa li tibdew tiktbu mill-Malti sew, mhux nużaw daw il-litri stambi biex nipprovaw nibatu SMS bil-Malti. M'għandniex skużi, il-fonts hemmhekk qegħdin u nistgħu nużawhom.